Il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra qed ikompli jostor il-fatti dwar l-elezzjoni għal kap ġdid wara r-riżenja ta' Bernard Grech xarilu. Minn barra s-sarima antidemokratika li impona fuq rapportaġġ fil-medja dwar il-proċess in ġenerali, il-Partit Nazzjonalista wkoll iżomm il-bibien kollha imbarrati dwar id-due diligence li għaddej bħalissa fuq iż-żewġ kontestanti għal din l-ola kariga, jiġifieri Alex Burch u Adrian Dalija. Il-Gazzetta kulħadd qablet din is-sitwazzjoni ma' sigrit ta' Fatima. Il-Gazzetta kuntattjat lil President tal-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista Mario Kallus iżda dan wieġeb biss li hu ma jitkellemx mal-medja u rrefera għal kap tal-komunikazzjoni Nathaniel Attert wara li anke One News għal diversi drabi ġie rrifjutat kull informazzjoni dwar il-membri li qed imexxu due diligence. Għamilna tentattiv ieħor ma' Attert u għamilnilu mistoqsija sempliċi biex jikkonferma jew le jekk almenu l-kontestant infushom jafux min huma dawk illi qed jagħmlu tal-iskrutinju fuqhom. Bla sorpriża, Attert reġa' farfar minn tweġiba xierqa u rrepeta l-istess diskors kif għamel għal mistoqsijiet differenti preċedenti bl-iskuża li dan hu proċess intern u awtonomu mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar elezzjoni għal kap nazzjonalista 5 snin ilu, l-ismijiet tal-persuni li għamlu due diligence kienu saħansitra ippubblikati. Dakinhar fil-proċess kien instab li Bernard Grech ma kienx ħallas it-taxxa l snin twal biex imbagħad meta nkexef ħallasom kollha f'daqqa b'mod suspettuż. Sa dan it-tant la ma ħadniex risposta mingħand l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. One News mar barra il-Parlament jistaqsi lid-deputati tal-Oppożizzjoni forsi jkollna xi risposta dwar dan. Bid-deputat Charles Azzoppardi jgħidilna li ma jafx min huma waqt li Carola Aquilina lanqas biss rrid li s-senkelma. Taf min qed jagħmel due diligence tal-kap? Inti taf min qed jagħmel due diligence tal-kandidati tal-kap tal-partit? Ma tafx, ma jinteressakx. Daw ħajkun il-kap tiegħek taf l-aħħar mill-aħħar biex ma tafx min ħajkun min qed jagħmel due diligence. Ħajkun il-kap tiegħek ma jinteressakx.